ta' dommi ta' missiri qed jinstema' minn ġotri li ma nafx jekk fil-bagalji jekk diġà hemm xwejġu wkoll mid-dan li l-ħadd ma rrid jitla' imnit biex ngħixu fiha l-kol fitxu l-imħabba li kelkom darba ifmu xi jħossu tfal riġliet tal-kbar ħafna nkwiet konfużjoni x'se tkun is-soluzzjoni ħalluni nħobbkom it-tnejn ma nażel xejn nibqgħu l-koll f'din darna nitkellmu innaqsu l-problemi tagħna. Ma nixtieqx nibdel l-iskola dan l-inkwiet ma stennejt qatt li naf żgur u ċerti minnu ma rrid inkun bot minn ħadd għadna żgħar kemm jien kemm ħuti ferħuna erġgħu mill-ġdid għal kubdejja qiegħed nitlob soluzzjoni għal dan ġdid sibu l-imħabba li kelkom darba ifmu xi